Il-kandidat nazzjonalista Alexis Kallus ċaħat li 7 snin ilu meta kien viċi sindku ta' ħalsafi ta' permess biex jintużaw l-uffiċini tal-Kunsill għall-laqgħa organizzata minn Norman Lowell. Fid-dritt tar-risposta li Kallus bat lil One News għal servizz imxandar nhar il-ġimgħa 17 ta' frar, il-kandidat nazzjonalista qal li din hija lajja ta' One News intiża biex tagħmilu l-ħsara. Madankollu l-minuti tal-laqgħa tal-Kunsill ta' ħalsafi tal-ħamis 3 ta' frar 2005 juru li 3 qabel il-meeting ta' Norman Lowell f'ħalsafi, il-Kunsillier Laburista Eddie Bonello kien staqsa lil sħabu l-Kunsilliera jekk xi ħadd kienx informat b'din l-attività fil-lokal. Waqt li kulħadd stqar lilha, fi tmiem il-laqgħa Alexis Kallus ġab poster li kien jirriklama l-attività u għamel kopji tiegħu u għaddihom lill-uħud mill-Kunsilliera. Dak il-ħin irriżulta li Kallus kien wieħed mill-organizzaturi. Il-minuti juru wkoll li Eddie Bonello kien ġibet l-attenzjoni li Alexis Kallus kien offra lil sħabu li ħadmu twemmin tal-lemin estrem l-użu tal-ground tal-futbol five-a-side bla ebdaħlas u mingħajr awtorità tal-kunsill lokali. Alexis Kallus kien kiteb li l-Arċisqof Gonzi għamel sew li jordna lill-Laburisti jindifnu fil-miżbla u li t-Turkija tista' ssir ir-rabex dam pal-Afrikani biex il-Maltin jeħilsu minn dak li sejjaħ bħala l-ħmieġ illi għandna ma saqajna. Fir-risposta tiegħu lil One News Alexis Kallus qal li meta ħaseb dwar dawn id-dikjarazzjonijiet, irrealizza li ma kinux jirriflettu dak li hemm fih u għalhekk kien irreżenja minn viċi sindku. Imma 7 snin wara, Kallus reġana' tal-barka biex jidħol mal-Partit Nazzjonalista u jerġa' jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'ħalsafi fl-10 ta' Marzu li ġej. Mistier Alexis Kallus jiġu ħu Kate Gonzi mart il-Prim Ministru li toriġina wkoll minn dan ir-raħal Żgħir.